Illum ġejt mistiedna biex nistat. Il-problema li jien ma nifhimx fit-sajt. It-tajba li ser nistat ma' Mario Jesmont u naf kemm għandhom paċenzja biex jgħalmu nies bħali kif jistadu. Mario, grazzi ħafna tal-istudentni biex niġi nistat magħkom. Xa nagħmlu llum fejn se mmur nistadu Mario? Illum irreħ naqqas, imurru bin-nassi, intil-qurba nassi, imurru provaw forsi l-qurba konkret, in-naħa tal-qawra. Wara mbagħad imurru naqra tal-qieħ, forsi nsertaw xi paġella u naqas ir-ran, u forsi l-ekk forsi biex qarnita wkoll nippruvaw. Tajjeb. Iva. Lesti biex immorru mela? Mela tlaqna. Tlaqna. Mario, x'inti tagħmel hawnhekk? Hawnhekk għandi l-ful, Ful mitħum. ful mitħum, ikkaljat ukoll, għatta posta n-nassi għal-malvur. Tużaħħa bħala lixka ġifieri xejn. Żgur mela, sa nagħmel ballun bieħ u nagħmlu man-nassa. Ħanżidlu. Għamlek x'ażidlu? Għamlek se nżidlu daqsxejn. Ħal-inċova, żejt tal-inċova, nħaltu naqra, biex tagħmel bda jfawwaħ naqra. Nżidlu naqra ilma. U għandek ifika ġin hemmhekk, Ejwa, hekk ġejjena. Naħseb ikollu bżonn iktar ilma xejn. Ejja. Ftit. Sakemm nagħmlu l-ballu kif hu suppost. Law jibes ħafna. Għaddak issa meta jkun ġon nassa jibda ngħidu li jdaħħan. U iktar ma jdaħħan, Joħroġ qisu dik iktar jidħol il-vopi. Inta tgħid nagħmlu ballun kbir, ġob nassa jew. Ballun kbir biżgħet li għaddi minn ġo tobba tan-nassa. Alright, ta' fuq, sewa. Maja, x'apparat għandna bżonn biex naqdu l-vopi? Dawn nassi hemm minnhom. U bħalhom hemm xi ħaġa oħra jew bil-fors dawn tip ta' nassi? Dawn bil-fors. Alright. Sa tal-vopi. Dak hemm żewġ kolletit, hemm ngħidula tad-diża u hemm tal-qasba. Issa dana bħala żmien jibda mis-sajf għal-vopi u nbqgħu sejn sax-xitwa. Sew, ma għandna bżonn in-nassa kif qed naraw qegħdin nagħmlu hawnhekk il-lixka li għamil tagħmel ful u xejn. Fuq il-kaljat u daqsxejn inċova jew eringi. Ma għamilt il-ballun. Samlu ballu, U kif id-dendu s-seġa nassa l-ura? sem fejn. Dan, oġo din, oġo xibka, għandi nassi għaw xi xibka u kol, imma normalment iktar, mizzada jien hekk. Alright, Għalek, sanħit il-nassa, zamli daqxejn hekk, dina namlu hekk, dan namlu hekk, U taru. u nagħlquha. Tista' tuża xi ħaġa oħra bħala lixka ġewwa n-nassa? Le fuq. Dejjem bil-fuq. Dejjem fuq l-kaljat. Sewwa. Issa x'ħad tagħmel? Issa, nġu niftu s-sinjal. Jiena ħan nitilquha bejn 3 u nofs jew 4 tiqjiem. Il-nassa. Ġi meta biex tiġi tniżel in-nassa. In-nassa ħatkun tmisma' l-qiegħ jew sa fejn tinżel in-nassa? Le, issa ħan nitfgħu il-ġebla, misma l-qiegħ. Però din tkun dejjem dak 2 metri l fuq mill-qiegħ. Għax hawn il-float li huwa dan iġiela Tinqala minn mal-qiegħ, sewwa. Nistgħu ħanitfa' is-sinjal l-ewwel. L-ewwel titfa' l-ġebla, Ġebla, bil-mikrofon ovvjament tinżel tal-qiegħ. issa din nitilquha dejjem hekk. Rasa l-isfel. Mario, kemm irridu ndewmu n-nassa tal-vopi taħt l-massa? Aħna normalment is-soltu bejn 20 minuta, 30 minuta,
Pero aktar ma ddum aktar aħjar ħajdu hekk. Mela skema nistennew il-nases tal-vopi, tista' tilħaq turini xi sajd oħra? Issa kemm nħallu din għal dak l-20-30 minuta jew forsi għal iżjed, aħna noħorġu hemm barra, norrik daqsxejn kif tista' tal-qiegħ, forsi għaqlu xi paġella, forsi, u xi serran. Tajb, Mario, trid immorru? Mela, tlaqna mela. Għadha nieżla din, kemm hawn font mela? Hawnhekk fiżu 120 metru. Jew ximmi. U hekk jiġifieri xi qed tistadu aħna. Aħna qegħdin nistgħu għal xi paġella. Ġidaw triq qiegħ. Żgur ma l-qiegħ. Sewa. Isa wafqet eħe, isa waslet tal-qiegħ. U kif tkun taf li qed miss? Il-feħ jibda jagħti hu. Aħna armati bil-brejd ukoll biex immarki iżjed, iktar jinħassu bil-brejd. Iktar ma bil-brejd ħafna ħjar, milli bil-ħarira u r-rukkel. Speċi ma nħum fil-fond ħafna. X'tip tal-ixka għandek bżonn biex taqbad il-ħut tal-qiegħ? Normalment nużaw il-gambli ta' gambli huwa tajjeb. Biex tista' tal-qiegħ? Kwalunkwe qiegħ ġifieri huwa tajjeb kemm. Qegħdin fiċċna ramel aħna. Ramel. Il-paġel leħe. Missa forsi nersqu naqra aktar dak mħabba xi ħanita dak mmurru ngħidulu fuq il-vajrit. Ikun roll u ġebel. Hekk. Ġifieri Ma tantx isiba fuq ir-ramel il-qarnita. X'inhi ġifieri? Paġella żgħira. Baby paġella. Meta ngħidu mmorru għal tal-qiegħ, kważi mas-sunnata naħa taċ-ċomba jmissek. Ta' isfennet ġifieri. Tisfennet. Għalhekk nħobb nagħmel dik is-sunnara maċ-ċomba. Għax il-ħut dejjem ifittex mal-qiegħ, dejjem l-isfel hekk. Ma tantx li imiss naqra hekk il fuq. Iktar l-isfel. Nħobb nżida dik is-sunnara maċ-ċomba. Mela kemm il-sunnara jkollok kollox? 3-4. 3-4. Differenzja fil-qalba. Il-differenza li għandek xi ħaġa li tbati inqas għal raġuni li peress li għandha l-motor jaħdem electric 12 volt bil-batteri. Fimt li għandek qed italla leku. Mhux bħal speċi qed tuża inti, fimt qed iddawar bidejk. Jgħinek ħafna. Ma jidher hawnhekk ara li ma misni xejn s'issa lili. Għataw il-lixka hawnhekk, ma qed tara, ma nerġgħu nippruvaw. Ma naqtawx qalbna. Kif tkun taf li qed imissek fil-każ tal-qasba tiegħek? Ifher li għandek il-vantaġġ u peress li tkun armat bil-braidel, dat tip ta' ħarir, tantu li d-daqqa tħossa ħafna aktar. Ħafna aktar aħjar. Tkun armat ġifieri biex xlif, tħossa ta' ġifieri d-daqqa tal-ħuta, imma b'dan ħafna aktar aħjar. Iktar sensittiv. Iktar sensittiv, eżatt. Dan hekk qed jimmarkalek ukoll kemm metri. Eżatt. 81 meters il-lallu. Markalek ukoll. Ekku. Qed imiss qisu qed imiss. Inti kemm indaw? Jagħti tella. Leħba xi ħaġa qatt. Hawnhekk ngħibat. Eħiwa. Żewġ sirraniet. Ngħid salt badna. Proset. X'inhu dan? Serran ngħidu. Serran, tajba li kellu kod biex hekk. Żgur għal-qali jew xuwi. Jew għall-għaljot. Mek għandek nejn. Dak l-istess u l-istess. fakkarni serran.
Era minn bahar daqseg kbir. Kif tiġidu li tifqu hawn eżatt f'din il-biċċa mhux l-isfel jew tar fuq? Hawnhekk qed tkun ġej darb'oħra. U tinserta taqbad il-faġel. U tgħid hawnhekk post tajjeb u żżomm il-marku. Iżomm il-marka u terġa' tiġi Bekk terġa' l-istess tiġi għax il-ħut tiġi fuq il-post tiegħu. Tifhem? Nasibila si issa il-nasa tal-vopi, min jafek badni xerba vopit? Żgur issa għaddit jew aħna s-soltu ben 20 minuta, 30 minuta ndomuha, ma press li ħriġna daqsxejn għata li ħaw barru, għedna ħalluhom hemmhekk u issa naraw. Dis-sena ma tantx huwa staġun tajjeb ħafna bħalma jaf min imur bin-nassi tal-vopi. Issa this is part of the game, issa naraw. Mario, għandi nifhem li għandek bżonn ħafna paċenzja biex ikollok innamra s-sajt, u xek. Żgur, dana huwa parti mid-delizzju tagħna. Niġu għal kwiet, taqbad u ma taqbadx. Waqt kun jillek ġimma xogħol, titnaqa break u tiġi għal baħar u ħodu peċir titfa' xi flontinja u xi dan u forsi taqbad xi ħaġa. X'inhu l-akbar sodisfazzjon? Il-fatt li inti ħriġt hawnhekk u qbad xi ħuta? Jew il-fatt li qiegħed hawn barra ma jmerikati għat relax fil-ġmiel ta' madwarna hawnhekk? Law li tiġi tkun relaxed, tiġi għal kwiet u għal-metlek huwa wara ġimma xogħol. L-akbar sodisfazzjon mela dak. Ejwa. Taqbad ma taqbadx għalija xorta, imma s-sajd huwa sabiħu. Delizzju sabiħ ħafna u llum qed jiżdied ħafna. Alla il-bit qed jonqos ukoll. Għalkemm qed jiżdied ħafna d-delizzju tas-sajd, il-bit qed jonqos ħabba fek. Mario, grazzi ħafna tal-paċenzja li għatturini biex nistat. Għalmenu qbadna 4 sirran u paġella u xek. Issa tispera li nsibu xerba vopit ġanna s ħallejna warajna u xek. Ekku, jiena ħadd gost li inti ħadd pjaċir bis-sajda li għamilt inti, ma qbadna xejn speċjali, issa ma niġbru dak in-nassi, forsi billak ikun hemm dak l-4 vopi. Ekku, grazzi ħafna Mario.